Nistiednu hawnhekk magħna lil George. Grazzi ħafna. Jiena George, l-annej tal-mulej, dejjem inħuf, dejjem għaddej. Għaddej tax ma flaħċ, kontet narakom, u għet ħan niġi daqxej, niġi nittantakom. Zom, meta għat nittantakom, il-ħat marit ninsulta, għax malajni ħel xija 10,000 euro multa. Emmejja naraw ftit, dawn il-klim in kwistjoni, namlu test fuq xi nisa minnkom u naraw is-sitwazzjoni. Sinjura, int li libsa l-isleks, x'taħseb, sinjura, jekk xi raġel jgħidlek, seks. Fil-bidu is probabbli tieħu qata u tħossok stirata, imma fil-verità minn ġewwa għajt il-verità tkun ftit eċitata, Lili jajjat li tfajla u tirreaġixxi. Fil-bidu tibda tistħi u tkun tixtiequ li jisparixxi. Int meme, darba qed lu kiesaħ ħallini, l-għada ma tellajt selfie miegħu bil-bikini. U ent, tem wara, jekk jikkummentawlek fuq il-fanali, tamel wiċċ imqarru se tgħidlu ħoj xind banali, imma jekk ikun ħelu u ma jkun xarus, tgħid jingranalek il-magna u jtajjarlek il-fjus. Temnu li anka lili darba ma terdejrawni u bla skrupli ta' xejn qabdu jittantawni. Għajtet qudiem kulħadd, George, il-ġisem bit-temis. L-aħbar ġriet u waqta xqalu fuq website bl-Ingliż. Xerduha li mitt fi ftit sigħat, in-nies fit-triq bdew jaħsbuni fatat. Da kollu ġara ħabba dik li tantatni, imma nirringrazzja l-Alla aktar omortatni. Għalhekk ngħidilkom di biex nivitaw il-problemi, ngħidu lil kulħadd b'rispett, ma jmurx kif indawwar wiċċi jgħiduli. Sinjuri George l-annej tal-mulej! Kif inti George? Tajjeb ħafna. Inti għadek George jew le? Lesa denji. Fil-fatt lajt daqxej fuq. Ejja. Ejdilna fuq show. Mela nixtiequ ngħidulkom li għandna x-show ta' żmien il-miliet. Ix-show ta' żmien il-miliet ta' Danusan jismu Christmas Hackers tajjeb għall-familja kollha, inkluż ovvjament biex tistgħu iġibu it-tfal. Inħajrukom biex tiġu għal aktar informazzjoni danusan.com jew inkella tul fuq il-Facebook page ta' Danusan biex tieħdu pjaċir f'da żmien sabiħ tal-miliet. Hemm shows diġà mimlijin. Hemm shows diġà mimlijin għalhekk. Ħaffu tajjeb. Grazzi ħafna. Daniel u awguri. Grazzi. Ciao għalikom. Għankomplu. Ibqaw hemm għax fadlilna l-aħħar parti tad-diskussjoni.